Madwar it-toroq ta' San Ġiljan parata ta' iktar minn 100 personaġġ lebsin kustumi tradizzjonali sinonimi mal-belt Pjazza Armerina. Dan wara ġemellaġġ bejn San Ġiljan u Pjazza Armerina fi Sqallija fejn numru ta' residenti Sqallin żaru lil pajjiżna diversi attivitajiet tradizzjonali. Fosthom parata maqsuma fuq jumejn għal tmiem din il-ġimgħa. Il-parata bdiet fis-6:30 tal-ġimgħa filgħaxija madwar it-toroq ta' Paġeve. Imbagħad, is-sibt fl-istess ħin il-parata se tingħata bidu mir-roundabout ta' Porto Mazo u tibqa' sejra lejn il-Pjazza tal-Baluta. Is-sibt ukoll iċ-ċittadini ta' Pjazza Armerina se jkunu qed jittieħdu madwar pajjiżna biex jaraw diversi postijiet ta' interess fosthom l-imdina, il-Bajja tal-Mixquqa u Popeye Village. Huma se jkunu qed iduqu wkoll l-ikel tradizzjonali ta' pajjiżna. Dan il-proġett bl-isem ta' European Town Twinning jinkludi wkoll seminars ta' informazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi. Id-dettalji kollha nataw f'konferenza fejn preżenti kien hemm is-Sindku ta' San Ġiljan u issa membru parlamentari nazzjonalista Albert Buttigieg, kunsilliera tal-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan, Sindku ta' Pjazza Armerina u l-Ambaxxatur Taljan għal Malta.